Da. Msaħtom saqajku? Ejwa, msaħtom. Tafx kif jien fissat fuq l-indafa ta' dar, marejt. Imma xarfejn iġi għandek, jasra. Bis-serja ta' poġġejt li fuq is-siġġu l-antik li ħasra ili biex nakwista, dak taf xi storja fih. Santa, anka l-warrani tiegħi għandu storja. Tinċans. Da tajjeb. Tajjeb. Issa l-lum għanamlu bħal-nis, mux xol bis. Għan intafu nħasru li television, jaħasra u qabel tispiċċa zizi man umux minn għaw. Għanna sarrebbi għaw. Tajjini. Isma għan kelmek. Taf nixtieq nagħmel qabel, narad għaxie l-lotterija għax ħad biljett. La, jimmaħobx nilab daw l-affarijiet. Għassi, Għab ma nirbaħ. Normalment ma nilabx. Imma bħal speċi ta' meta titla ħafna ma ngħid ħanet fawija taw. U vera l-saqajr tfajt, għaztemmen li jista jitla dal-biljett. Sek tirbaħ x'tagħmel? Taf li ġilu noqgħod naħseb jiena li nagħmel żgur jekk nirbaħ naqaf mix-xogħol. Ma għamilx iktar programmi u taf fejn sejbni. Meta mmor nagħmlu l-Vox Pops u jkun hemm dawk li jkunu bil-qiegħda ħdejjer qorti. Hemmhekk nintefa' kieku. Issa nagħmel imbagħad. Ħas nkun nista' nkompli bil-programm. Mux il-sipiħor li tħossok komdu miegħu kif tħossok komdu miegħu, jo. Qed tqul jaqbel miegħek, Ngħid il-mark ta' Xarabank. Naħseb tajbi tkunu flimkien għax tintarfu minn xulxin. Nkunu il-ħelu u l-bravu. Is-sisbaħ tal-bravu. Jien il-ħelu. Ejja, għax ħajtilab. Ra korazon. Iva, nakattu? Ten. Ukoll, għax ħattum 15. Iva, ħattu ukoll. Tajbir tal-5 ġejja. 20. 25 jonqosni. 25. Yes! Il-bokt! Yes! Fl-axħar jaħasra! Yes! Il-bokt! Hello. Qalbi. Le, Daniel rebaħ lotterija, għalek. Anki inti anka l-mara rebħet. Ma nistaw naqsmu għamil flus. Kissa naqsmu. Nista nkisser? ħanaqta ħankisser, għax irbaħna, fem? Hello? Għala, rebaħ twani u koll. All right, one, pro, 77 ruħ rebħu. All right. Thank you. 77 ruħ f'daqqa rebħu. Kompli kisserja. Jek rebħu 77 ruħ u taqsam il-premju bej kulħadd. Nispiċaw, kull ma nieħdu 4,000 euro. Għawija, mux tajb 4,000 euro. Dak is-sirtu li kissirtli! Dak 5,000 euro u biss! Għandintik 1,000 euro.